Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Two Moons and Two Suns hija wirja artistika li tesplora kif l-arkivji jistgħu jċajpru t-distinzjoni bejn il-verità u l-finzjoni. Mifruxa matwar parroċċi differenti f'Malta u Għawdex, il-festa ta' Santa Marija tibqa' waħda mill-akbar ċelebrazzjonijiet annwali fil-kalendarju kulturali Malti. Il-wirja A Sense of Place tlaqqa' xogħlijiet ta' artisti Maltin minn ġenerazzjonijiet differenti biex flimkien jesploraw l-ispazji personali u immaġinati li jsawru l-arti tagħhom. Is-sitt edizzjoni tal-konċert annwali Rock for Richmond ġewwa l-ġnien l-Arusa tal-Mosta. Lejl buħud mill-aqwa bands u artisti mużikali lokali li se joffru spettaklu għal kawża ġusta.